Saint Teresa of the Roses, I will come to you each night, near the altar in the chapel. I will pray by candlelight. Saint Teresa of the Roses, won't you kindly hear my prayer? Give your blessings to my sweetheart and the love that we both share. Won't you guide us and protect us through the years that lie ahead? Won't you fill our hearts with sunshine on the day that we are wed? You're the little flower of heaven, guiding all who come to you. Saint Teresa of the Roses, I know you'll make my prayer come true. Won't you fill our hearts with sunshine on the day that we are wed? You're the little flower of heaven, guiding all who come to you. Saint Teresa of the Roses, I know you'll make my prayer come true. Saint Teresa of the Roses, I know you'll make my prayer come true. Jien Sister Teresa insellimlek u nilqek għal programm ieħor Santa Teresina tal-Bambin Ġesu tallimna il-paċi miegħek. Insejħu Trinità Qaddisa f'wostna fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Ninġabru eżissi miegħa ngħidu flimkien din it-talba sabiħa. Alla ta' mħabba bla qies, inti wed is-saltna tiegħek li ċkejknin u lumli. Enna nimxu fit-triq tal-fiduċja li se tallimna Santa Teresa tal-Bambin Ġesu sabiex bit-talb tagħha aħna naslu biex narfu il-glorja tiegħek għal dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Kwezi semmija ejjew inkomplu nitkellmu fuq fejn ħallejna l-aħħar darba meta din Teresina kienet qed tkellimna fuq dera profetika li kellha dwar missiera. Kienet qed titkellem ma' uħta Mari u fakrita fil-viżjoni, għalta tiftakar il-viżjoni li rajt meta kelli 6 jew 7 snin f'daqqa waħda waqt li kont qiegħda infisser l-irqaqat ta' din ix-xena stramba. It-tnejn li huma dan l-aħwa ftakru flimkien fehmu x'kienet tfisser. Teresina kienet rat il-papa miexi mill-wifleta li ma setax taraħ mit-tieqa għal ġol-ġnien għax kien qiegħed barra minn dak il-post, kellu jiġi qed jagħmel xi xogħol f'post ieħor. Imma Teresa rat din il-viżjoni u issa ndunaw li kienet profetika għax il-qudiem dak il-raġel li rat milwi dak iż-żmien kien fuq tiegħu ma l-qudiem kienet ġitu marda, u din Teresina tgħid għaliex kien propju lili li Alla ta' dan id-dawl, għaliex wera lili tifla hekk ċkejkna ħaġa li ma setax tifhem, ħaġa li kieku femita kienet ħallija mejta bil-għali.
għaliex dan huwa wieħed mill-misteri li għad nifmu biss fis-sema u li jagħti sawwar l-istaġib tagħna li ma jintem qatt. Kemm huwa tassew twajjeb Alla tagħna, tikteb Tereżina, kif iqassam it-tiġrib skont il-qies tal-qawwa li jagħtina. Qatt kif diġà għedt ma stajt biss nifhem għal ħsieb ta' tbatijiet qarsa li l-ġejjieni kellu jarfali. Lanqas biss kelli l-ħila naħseb bla ma naqbad nirtot lil papa seta' jmut. Darba waħda kellu jitla filgħoli fuq sellun u billi jien kont qiegħda eżatt taħtu għajja tgħidli tbija tilhem dan xejta nitfa' msejkna jekk naqa' nafġek. Meta smajt dan il-kliem ġarrab taħwit ġewwieni u minflok ma tbett bat pas-sellun waqt li ħsibt għall-anqas jekk il-papa jaqa' ma jkollix il-għalja li narah imut għax jiena immut miegħu. Lanqas nista' ngħid kemm kont inħobbu lill-papa, kollox fih kien iħallini mistaġba meta lili kien ifisser li ħsibijietu bħalli kieku kont xi tifla kbira. Kont ngħidlu b'mod sempliċi ħafna li kieku kellu jgħid dan kollu lill-kbara tal-gvern żgur li kienu jieħduh biex jagħmluh re u mbagħad Franza kienet tkun ħinja bħal qatt qabel. Iżda fil-qiegħ ta' qalbi jien kont ħinja li kont jien waħdi li kont nafu sewwa lil papa għax kieku hu kien isir re ta' Franza kont żgura li ma kienx ikun ħini għax din hija xorti ta' Slaten u fuq kollox u ma kienx jibqa' ir-re tiegħi u tiegħi biss. Kelli 6 jew 7 snin meta l-papa ħadna Troville. Qatt ma jien se ninsa dak li ħassejt ġewwa fija hekk kif rajt il-baħar qudiemi. Ma stajtx naqla għajnejja minn fuqu il-majestà tiegħu. Dal-baħar, il-ħsejjes tal-mewġ, kollox ħassejtu jkellem lir-ruħi fuq il-kobor u s-seta ta' Alla, tifla ta' 7 snin ta' dan. Niftakar li waqt li konna mexxin tul ix-xatt kien hemm raġel u mara li bdew ħarsu lejja jiena niġri kolni ferħana quddiem il-papa. Ġew fuqna u staqseh jekk kontx tiegħu waqt li qalulu li kont tifla ċkejkna ħelwa ħafna. Il-papa weġibhom li iva, iżda ndbaħt li għamlilhom sinjal biex ma joqgħodux jagħmluli kumplimenti. Din kienet l-ewwel darba li smajt lil min jgħid li kont ħelwa. U dan oġobni bosta x'ma kontx nemmen li kont. Int madri għażiża tkompli tikteb dejjem qatt b'seba' għajnejn biex ma tħallini qatt nersaq lejn ebda ħaġa li setet tħassarli l-innoċenza tiegħi. Int fuq kollox qatt ma ħallejtni nisma' xi kelma li seta' jkollha l-ħila tqajjem xi fruwa f'qalbi. Billi aktar kont nagħti każ ta' kliemek u ta' kliem mari u billi intom qatt ma miltuli kumpliment wieħed biss ma qisx wisq il-kliem u l-ħars ta' staġib ta' dik il-mara. Fil-għaxija fil-ħin li x-xemx qisha tinżel todos fl-immensità tal-mewġ u tħalli warajha strixxa ta' dawl, mort u qgħad bil-qiegħda waħdi fuq blata kbira ħdejn Polin u hemm ftakart fl-istorja li tmiss il-qalb, Desiljon d'Or, xi storja minn xi ktieb li kien il-favorit tagħha. Bqajt nikkontempla fit-tul dik l-istrixxa ta' dawl, xbija tal-grazzja li ddawwa li triq li minna ridet tgħaddi id-dgħajsa żgħira bil-qluħ bajdani. U hekk kif kont ħdejn Polin waħħalta frasi li qatt ma noħroġ lil ruħi barra mill-ħarsa ta' Ġesu ġimien sabiex din tbaħħar bisliem lejn is-sema pajjiżna. Ħajti għaddit kalma u ferriħa għax l-imħabba kollha ħlewwa li kont imdawra biha fid-dar tagħna. Ħanejtek għamlet li jien nikber, iżda bla ebda dubju issa kont kbira biżżejjed
biex nibda nissielet, biex nibda naraf id-dinja u l-miżerji li hija mimlija bihom. Ekku eżis semmija nibdew issa kapitlu 3 li ġib it-titlu Snin ta' Niket. Mis-snin 1881 sal-1883. Tereżina tirrakkonta jekk f'dan il-kapitlu aw diversi kapitli nsemmihom mhux se nlaħquhom kollha llum s'intendi. Mela wieħed mit-titlu huwa Fil-Kulleġġ Benedittin. Jiem ta' vaganza sa semmi l-ewwel tqarbina ta' ċelin, s'intendi mhux kollox illum kif għadna. Dħul fil-Karmelu ta' Polin. Barda stramba li ġiet fuq Tereżina. Tbissima tal-Verġni Mbirka. Nibdew naraw bil-mod x'sa tallimna f'dan il-kapitlu. Tajdinna kelli 8 snin u nofs meta Leonja uħta ħarġet mill-kulleġġ u jien dħalt floka fl-Abbazija. Dan huwa kulleġġ Benedittin. Hemmhekk Teris u Ċelin kienu jaslu f'dal-kulleġġ wara 8 ta' filgħodu u jerġgħu lura lejn id-dar għal ħabta tas-6 ta' filgħaxija. Ta' sikwit smajthom jgħidu li ż-żmien moddi fil-kulleġġ huwa l-aħjar u l-ogħla fil-ħajja. Għalija ma kienx hekk, tajt Tereżina. Il-5 snin li għaddejtem kienu l-aktar snin ta' dwejjaq f'ħajti kollha u li kieku ma kellix hemm miegħi lill-Ażiża Ċelin, żgur li ma kontx nista' nibqa' hemm xahar wieħed biss bla ma nimrat. L-imsejken fjur żgħir li kien dara jitfa' l-eruq torja fart mażula magħmula propju għalih, derlu li kienet ħaġa tas-sew ibsa li jsib ruħu qalb fjuri ta' kull xorta bl-eruq tagħhom ta' sekwiet xi ftit xierfa u li kollu jsib f'din l-art komuni li kell meħtieġ għall-għajxin tiegħu. Għax hemmhekk kienu jmorru diversi tfajliet minn kull kategorija u ġveru. In tkun tallimtni, tkompli tikteb hekk tajjeb madri għażiża tiegħi, illi meta mort fil-kulleġġ jien kont l-aktar waħda l-qudiem fost it-tfal tal-età tiegħi. Eduni fi klassi fejn l-istudenti kienu kollha akbar minni. Waħda minnhom ta' 13 jew 14 sena. Ftit li xejn kienet intelligenti, iżda kellha ħabta kif tmur mal-istudenti u saħansitra mal-għalliema sabiex tiġbidhom leha. Meta rat li jien kont hekk żgħira kważi dejjem l-ewwel fil-klassi u maħbuba mis-sorjiet kollha, ġiet għalejra lija li huwa ta' min jaħfirha fi studenta f'kulleġġ, imma li lili ġellitni nħallas qares b'elf mod għas-suċċessi żgħar tiegħi. Fil-fatt dan kien hemm xhieda tal-għalliema tagħha fil-proċess ġosesan tal-Qaddisa huma qalu li huwa minnu li fil-kulleġġ tagħhom kien hemm studenta li ġielet lil Teris bħal issofri minn persekuzzjoni żgħira. Din l-istudenta kellha karattru xi ftit mimli b'fantasija żejda u għalhekk ma jaqbel xejn ma dak hekk serju ta' ċkejkna Teris. Il-qaddejja Talla lilhom qatt ma qaltilhom b'xejn dwar dan, ġifieri dak is-sorjiet li kienu jieħdu ħsiebha l-Benedettini qatt ma qaltilhom xejn u qatt ma talbet xi kastigi għal seħbitha. Anzi, meta xi ħaġa kienet issir magħrufa imma kienitx tifraħ b'dan. Il-għalliema żiedu li huma kienu ntebħu li kien hemm kuntrast kbir bejn l-ambjent delikat u kollu mħabba fil-familja tagħha ta' Teris u dak li ħafna mill-istudenti li kien hemm fil-kulleġġ.
kompli tikteb u tajt Therese. Billi minni nifsi kont ta' qalb żgħira u nibqa' lura ma kontx naf kif niddefendi ruħi u kont nikkuntenta ruħi billi noqgħod nibki bla ma ngħid xejn. Lanqas miegħek ma kont noqgħod imgemmgem dwar dak li kont qiegħda nsofri qed tgħid lill-oħta, imma ma kellix virtu biżżejjed biex nintrefa' l fuq minn dawn il-miżerji tal-ħajja u l-imsejkna qalb xkejkna tiegħi kienet bagħti bosta. B'xorti tajba kull filgħaxija kont nerġa' lura d-dar ta' missieri u hemm qalbi kienet titwessa meta kont naqbes fuq l-irkubtejn tar-re tiegħi waqt li ngħidlu fuq il-marki li kienu qegħdin jagħtuni u l-bewsa tiegħu kienet tnessini id-batijiet kollha tiegħi. Bliema ferħ mort inħabbar ir-riżultati tal-ewwel komponiment tiegħi, komponiment fuq l-istorja mqazza. Marka waħda biss kienet tonqosni biex inġib l-ogħla marka minħabba li ma kontx naf l-isem ta' Bissier Mosè. Għalhekk ġejt l-ewwel waħda u ksibt dekorazzjoni sabiħa tal-fidda. Sabiex iħallasni l-papà tani biċċa flus żgħira, ftit flusek, li jiena qed fil-kaxxa li kellha tibda tilqa' fiha kważi kull nhar ta' ħamis biċċa flus oħra, dejjem tal-istess kobor. Kien minn din il-kaxxa li kont nistat għal xi ħaġa kull meta f'xi festi kbar rid nagħti xi offerta mill-borża tiegħi fil-ġabra jew għal propagazzjoni tal-fidi jew għal xi ħidmiet ta' din ix-xorta. Pauline, kollha magħxqa bir-riżultati tajbin tal-istudenta ċkejkna tagħha, tagħta ċirku sabiħ ħalli tamlilha l-qalb biex tissokta tistudja sewwa. Din iċ-ċkejkna msejkna kienet ta' bilħaq teħtieġ ħafna dawn il-ħlewliet tal-familja mingħajrhom il-ħajja fil-kulleġġ kienet tkun ilha qibsa żejjed. Sor Genoveffa xedet li Therese kienet imxiet ħafna l-qudiem fl-istudji għall-età tagħha għax kellha memorja tajba u sens tas-siwi tal-ħwejjeġ mhux komuni. Għalhekk kienu qegħduha fi klassi bi sħaba kollha akbar minnha fl-età. Kienet hi li kienet iġġor il-premijiet kollha. L-istorja mqazza u l-komponimenti kienu s-suġġetti li kienet tħobb l-aktar. Waqt li kienet issib xotti wisq il-grammatika u l-matematika. Tkompli tgħidilna din Therese li kull nhar ta' ħamis wara nofsinhar kienet vaganza. Imma din ma kienx bħal vaganzi ta' Pauline u ma kontx inkun fil-Belvedere mal-papà. Kien meħtieġ li noqgħod nilab mhux ma' ċelin tiegħi, jien li kont hekk nitenna meta kont inkun kollini waħdi magħha. Imma mal-kuġini iż-żgħar tiegħi. Dawn il-kuġini huma dejjem Ġiġen u Mari Gwerin. Kienet hekk li trid tagħmilha magħhom. Din kienet batija vera li tajt, għax jien ma kontx naf nilab ħatfa l-oħra. Għalhekk ma kontx sieħba li jieħdu gost biha. Kont nagħmel mill-aħjar biex nimxi bħalhom, iżda qatt ma wasalt biex inkun bħalhom u kont niddejjaq ħafna. L-aktar meta konna ngħaddu wara nofsinhar kollu nisfsnu il-kwadrilja. Il-ħaġa waħdanija li kienet toġobni kienet li mmorru fil-ġnien tal-kewba, kien hemm ġnien sabiħ jisejħulu tal-kewba, għax hemm kont inkun l-ewwel f'kollox, meta kont niġbor għad kbir ta' fjuri u nara f'nażel l-aktar ħelwin. Kont inqajjem lejra fi sħabi ċkejknin, tajt tal-kuġini li kienet qiegħda magħhom. Dak li kien joġobni wkoll kien
li xi drabi kien jaħbat li tajjeb li noqgħod waħdi ma' ċkejkna Mari. Għaliex? Għax din kienet ħallini ħielsa li nażel jien. U jien kont nażel xi logħba ġdida għal kollox. Mari u Teris din il-logħba saru żewġ eremiti u ma kellhomx ħlief barrakka żgħira u għalqa żgħira tal-qamħ fejn setgħu jkabbru xi ħxejjex. Ħajjithom kienet tgħaddi f'kontemplazzjoni ma taqta' xejn. Irrid ngħid li waħda mill-eremiti kienet tieħu post l-oħra fl-orazzjoni waqt li din tkun mogħtija għal ħajja attiva. Waħda kienet titlob u l-oħra tagħmel ix-xogħol. Bad jibdlu. Kollox kien isir biftehim ta' tnejn fi-skiet u b'mod hekk reliġjuż illi kien perfett. Meta t-sija kienet tiġi għalina biex teħodna dawra, il-logħba tagħna kienet tibqa' sejra fit-triq ukoll. Iż-żewġ eremiti kienu jgħidu flimkien ir-rużarju billi kienu jgħoddu fuq subajhom sabiex ma jorux id-devozzjoni tagħhom lil pubbliku kurjuż. Dana kollu darba minnhom l-eremita żgħira għal Teresa insied dan għal kollox meta tawwa gatò bħala kolazzjon. Qabel ma bdiet tieklu għamlet sinjar kbir tas-salib, probabbli kif jagħmlu l-eremiti, u dan ġiel lil kulħadd jaqbad jitħaq. Mari, kuġinità, tajt, u jien, il-kuġina tiegħi Mari u jien tgħidilna konna dejjem ħaġa waħda fil-fema tagħna u tassew li kellna l-istess gosti. Hekk li darba waħda l-għaqda tagħna fir-rieda marret il-hemm aktar milli kien imissa. Meta darba fil-għaxija konna ġejjin lura mill-abazzija qed lil Mari mexxini jien sa nagħlaq għajnejja. Iweġbitni jien irrid nagħlaq tiegħi wkoll. Hekk għedna u hekk sar. Bla ma qadna nargumentaw. Kull waħda għamlet ir-rida tagħha. Konna mexjin fuq il-bankina hekk li ma kellniex nibżgħu mill-karozzi. Wara mixja ta' gost għal ftit minuti meta kienu daqu kull għaxqa li jimxu bla ma jaraw, iż-żewġ boloħ ċkejknin waqgħu flimkien fuq xi kaxxi li kien hemm ħdejn il-bib ta' ħanut jew aħjar gerbu dawn il-kaxxi. Il-merkant ħareġ b'saħħa kbira fuqu biex jerġa' jqiegħed f'posta il-merkanzija. Waqt li t-tnejn li rridu jilagħbuha ta' għomja għamu malajr weħidhom u telqu jaġlu passi kbar b'għajnejhom miftuħin beraħ waqt li bdew jisimgħu iċ-ċanfir f'waqtu tal-kuġina l-oħra Jen li kienet inkullata xejn inqas mill-merkant. Għalhekk sabiex tikkastigana din għateta li tifridna minn xulxin u minn dikinhar Mari u Ċelin dew jimxu flimkien waqt li jien kelli nagħmel it-triq ma' Jen. U dan ġieb fit-tmiem il-għaqda żejda tagħna fir-rieda. Fl-istess ħin dan ma kienx ta' ħsara għat-tnejn akbar minna li qatt ma kienu tal-istess fehma u kienu joqogħdu jargumentaw matul it-triq kollha. B'hekk il-paċi kienet sħiħa it-tajt bejni u bejn Jen li poġġewha bħala sieħba miegħi. Teris tajt għadna ma ħeċċejn dwar ir-rapporti intimi tiegħi ma' Ċelin. Għali kieku kelli ngħid kollox ma kontx nasal fit-tmiem. Fl-iżjieħ
Il-biċċa kienet inqalbet għax ċelin kienet saret bikkuna żgħira imqarba waqt li Teris ma kienet xejn jekk mhux tifla ħelwa ta' bilħaq, ma bekkejja l-aħħar. Dan ma fixkilx lil ċelin u Teris milli jħobbu lil xulxin dejjem aktar u aktar. Xi drabi kien ikollhom xi argumenti żgħar bejniethom imma mhux fi ħwejjeġ gravi u fl-aħħar mill-aħħar it-tnejn kienu tal-istess fehma. Nista' ngħid li din iċkejkna oħti l-għażiża qatt ma ġeletni mbagħti iżda għalija kienet dejjem raġġ ta' xemx għax ferħitni u farġitni dejjem. Min jista' jgħid bliema qlubija kienet taqbeż għalija fl-abbazija fil-kunvent fejn kienu jistudjaw l-istudenti meta kienu jakkużawni f'xi ħaġa. Kienet hekk tieħu ħsieb ta' saħħti illi xi drabi kienet iddejjaqni. Dak li qatt ma dejjaqni kien li nara tilab. Kienet qiegħed wara xulxin it-truppa ta' pupi żgħar li kellna u tibda tallimhom u tmexxi il-klassi tagħhom taqsa l-libħ ta' ħila. Biss kienet tara sewwa li l-bniet tagħha jkunu dejjem bravi waqt li dawk tiegħi kienu ta' sikwiet jintbagħtu barra il-bieb minħabba l-imġiba ħażina tagħhom. Kienet tgħidli l-ħwejjeġ ġodda kienet tkun talmet fil-klassi tagħha u dan kien jagħtini gost kbir. Kont inħares leha din l-oħti bħala għajn ta' erf. Xi mħabba kien hemm bejniethom. Komplu naraw din l-imħabba ta' bejniethom fi programm ieħor semmija jien nixtieq insellem u nirringrazzja lilek li kont magħna għal dan il-programm. Il-paċi miegħek. Saint Teresa of the Roses, I will come to you each night, near the altar in the chapel, I will pray by candlelight. Saint Teresa of the Roses, won't you kindly hear my prayer? Give your blessings to my sweetheart and the love that we both share. Won't you guide us and protect us through the years that lie ahead? Won't you fill our